Staqsi ftit lilek innifsek jekk qatt iltqajt ma' persuna bit-tpinġija jew piercings u ħares lejha b'mod differenti. L-ewwel li ġik f'moħħok hu li forsi din il-persuna kiesħa jew saħansitra xi kriminal. Insomma rridu nammettu li ħafna drabi nħarsu lejn persuna bit-tpinġija jew misluta bħala persuna differenti. Propju din il-mentalità żbaljata li waslet biex 6 persuni, Damien Ellison u Martu Kristina, Leon Xwiereb u tfajla tiegħu Alexia Mikallef u l-koppja Jeremy Nasser Grek u Janika Spiteri inaqdu biex waslu messaġġ. Is-sitta li huma gradwati mill-università u għalkemm qatt ma tilfu x-xogħol minħabba tattoos jew piercings ikollhom jaħbuhom fuq il-post tax-xogħol. Is-sitt żgħażagħ bdew il-kampanja Accept Tattoos and Piercings in Malta bħala ġlieda għat-tolleranza u għad-drittijiet għaliex l-arti fuq ġisimhom għalihom u l-aħjar mod biex jesprimu ruhom. Iltqajna ma' wieħed miż-żgħażagħ Damien Ellison u miegħu tkellimna dwar l-għan tal-grupp tagħhom. L-antana li noħolqu awareness u bħal kull ħaġa oħra li n-nies qed jiġu diskriminati fuqha. Naddu leġislazzjoni, actually forsi nħeġġu l-gvern jgħaddi leġislazzjoni li ma nibqgħux iddiskriminati. Fuq Facebook huma ħolqu l-grupp Tattoos and Piercings Acceptance in Malta li sallum jgħod madwar 1900 membru u bdew ukoll petizzjoni li ġib l-istess isem. Il-grupp waqqaf ukoll is-sit rejects.com.mt, website li tiġbor fiha numru ta' artikli miktuba minn persuni li għandhom tattoos jew piercings u li fihom jaqsmu l-esperjenzi u l-ħsibijiet tagħhom. Jeremy Nasser Grek jgħidilna dwar ir-rispons li rċivew mill-pubbliku kemm ilha li bdiet il-ħidma tagħhom. Kellna rispons tajjeb ħafna, kellna madwar 1900 persuna diġà fil-grupp, għandna 500 firma li ġi urew support ukoll, ġifieri dejjem mixin il-qudiem, għandna wkoll ħafna proġetti għaddejjin. Wieħed mill-mottos ta' dan il-grupp u għandi t-tattoos u l-piercing. Jien inqas uman minħabba fek. Leon Xwiereb jitkellem magħna dwar l-esperjenzi li għaddew minnhom persuni li ltaqgħu magħhom minħabba t-tattoos u l-piercing. Kien hemm persuna li taħdem ġo ħanut titkellem ma' customer minn tagħha mal-irata li għandha tpinġija mal-polt qabdet tajjara ġifieri f'nofs il-ħanut waqgħet ċejt qudiem in-nies. Bażikament hemm dit tip ta' mentalità li għax għandek tattoo inti kriminal. Ħaġa naraw għall-ħin kollu min jarak fit-triq ukoll jibda jqara switchu, anke kellna kummenti fejn qagħdu jgħajruna li aħna maħmuġin għax aħna minna tpinġija għax aħna mdejqin irridu nippruvaw nidhru, aħna bażikament kull ma rridu għal in-nies jaċċettawna dak li aħna. Dan il-grupp qed ikkompli l-pressjoni tiegħu biex persuni b'tattoos u piercings jiksbu l-appoġġ tal-politiċi u jitqisu bħala persuni normali, xejn inqas u xejn iktar minn ħadd ieħor. Fid-9 ta' Novembru, il-grupp se qed itella ġurnata ta' attivitajiet tal-familja kollha b'risq tfal bil-kundizzjoni tal-awtiżmu. Il-ġurnata se tinkludi divertiment tat-tfal kif ukoll kunċert taż-żgħażagħ fil-għaxija.